Kien jum impenjattiv għal Ministri tal-Finanzi tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea li f'pajjiżna ddiskutew is-sitwazzjoni ekonomika Griega, il-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea u l-isfidi li qed jaffaċċjaw il-Banek Ewropew. Il-ġimgħa filgħodu l-Eurogroup kif inhi magħrufa l-laqgħa tal-Ministri iffinalizzaw dettalji importanti b'rabta mal-pakkett ta' għajnuna finanzjarja lil Greċja. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li kienet laqgħa li fasslet il-kundizzjonijiet li l-Gvern Grieg irid jilħaq biex jieħu pakkett finanzjarju ieħor. L-jum qed jistennew somma kbira, tranche jgħidulu ta' self, għaliex inkella miswieq ma jistgħux jisselfu. Però dawn dejjem jitqasmu jew jingħataw b'installments u kull darba jridu jonoraw ċertu kundizzjonijiet li nkunu għamilna fuqhom u xi riformi jridu jagħmlu qabel ma jaħduhom. U dawn irridu jgħidulna sew il-Kummissjoni, sew il-Central Bank Ewropew, sew l-IMF irridu jgħidulna iva. Kollox huwa sew, we checked all the boxes, issa tistgħu tgħaddu. Mid-diskussjoni dwar il-Greċja, il-Ministri għall-Finanzi fl-Istati Membri iddiskutew il-futur monetarju tal-Unjoni Ewropea kif iż-żona euro se titmexxa b'mod aħjar fl-isfond tal-isfidi li qed joffri x-xenarju internazzjonali. U fl-aħħar nett, il-Ministri ddiskutew self minn banek li ma jitħallas, problema li f'pajjiżna mhux preżenti kif in ir-realtà f'pajjiżi Ewropej oħra. Din hi xi ħaġa li kif spjega l-Ministru Scicluna qed tpoġġi pis enormi fuq il-banek b'konsegwenza li qed tħalli impatt fuq l-attività ekonomika Ewropea. Dwar dan is-suġġett se tkun il-Presidenza Maltija li tressa quddiem il-Kummissjoni Ewropea il-proposti tagħha. U dan huwa jtaqqal il-profitabilità tal-banek. Però jitfa' fil-problema kbira sew fuq dawn il-kumpaniji għax jekk ifallu allura se jitilfu l-impjeg in-nies. U sew fuq il-banek jekk jibqgħu jġorru dan il-pis. Hemm ħafna soluzzjonijiet